arrimi l-Evanġelju ta' San Matteo. B'dak iż-żmien Ġesu ħamiew lil Pietru u l-Ġagbu u l-ħoħ Ġwanni waħedhom. Tellaħħom fuq Muntanja Għolja u tbiddel quddiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx u l-biesu sar abjad bħad-dawl. U derulhom Mosse u Elija jitħattu miegħu. Qabeż Pietru qal lil Ġesu: Mulej, kemm hu sew li aħna hawn. Jekk trid intella hawn tliet tinet, waħda għalik, waħda għal Mosse u waħda għal Elija. Kif kien għadu jitkellem, sħaba kollha dawl għattiethom. U minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid: Dan hu ibni l-Ażiż li fih sibt l-għaxqa tiegħi. Isimgħu lilu. Id-dixxipli kif semgħu dan, waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin bil-biża'. Ġesu resaq fuqhom, messhom u qalilhom: Qumu, tibżawx. Huma refgħu għajnejhom u ma raw il-ħadd ħlief il-Ġesu waħdu. Huma neżlin minn fuq il-muntanja, Ġesu ordnalhom u qalilhom: Tgħidu lil-ħadd b'din id-dehra sama bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Ma nippretendix mulej li waqt li għad nifda l-ġisem dajjef u midneb tidirli fil-glorja kif dert li tlet ħbiebek, meta wiċċek sar jiddi bħax-xemx u l-biesek sar u bojot bħad-dawl. Nittama li għal-ħnina bla tarif tiegħek di xena naraw wiċċi b'wiċċ meta tneħħili kull dema minn għajnejja. Meta tbiddel dal-ġisem imsejken tiegħi fis-sura tal-ġisem glorjuż tiegħek. Imma sa nistennik ġej fil-glorja. Nixtieq li l-ħarsa tiegħi lejk u l-entużjażmu tiegħi għalik jinbidlu u jiżbieħu mulej. Għax dal-ġisem dajjef jidra kollox, anke l-aktar ħwejjeġ qaddisa u nobbli. Jekk ngħid li m'għandix idea kbira u sabiħa tiegħek, ma nkunx qed ngħid il-verità mulej. Imma r-ripetizzjoni u d-drawwa spissi dajfuli is-sens ta' staġib tiegħi quddiem il-meravilji tiegħek. U r-rutina tellef il-fervur lejn is-sagru. Mulej neħtieġ injezzjoni ta' ħeġġa, ta' tiġdid, ta' għawmien fil-fidi tiegħi, fit-talb tiegħi, fil-riflessjoni tiegħi. Jeħtieġ li nerġa' nibda narak sabiħ, importanti, attwali, rilevanti. Kebbis li qalbi mulej biex terġa' tibda tħoss il-ħlewwa tal-kuntatt miegħek, is-siwi tal-ħin mod ilek, il-valur ta' ħajja dedikata lik. Dawwa li moħħi mulej biex jikkonvinċi ruħu mill-prinċipji tiegħek, mill-ispirazzjonijiet tiegħek, mill-imħabba tiegħek għalija, bla ebda limiti. Mulej, jekk illum tistaqsini x'irridek tagħmilli, inwiġbek bla tlaqtliq li tidbiddel quddiemi biex inkun nista' nemmen fik b'iktar konvinzjoni, inħobbok b'iktar ġenerożità, naqdik ferm iktar impenn u ħeġġa. Stampa fija xbija ħajja tiegħek f'moħħi, f'qalbi, f'emili kollu, sa ma niġi narak wiċċ imb wiċċ fil-glorja.